Bħalissa qed nippreparaw biex imorru nagħmlu shoot is-CSAF, l-għaqda tal-qtatis abbandonati. L-aim tal-lum hija li noħolqu awareness għal dawn il-qtatis ħelwin li jkunu abbandonati jew imweġġajn biex forsi inħeġġu iżjed nies biex irabbu l-dawn il-qtatis u nsibu iżjed djar u min jieħu ħsieb u jħobb il-dawn il-qtatis. Bħalissa qed inlestu il-makeup fil-makeup room u qed nippreparaw ħalli nibdew nlestu ħalli dalwaqt immorru on location biex tibda x-shoot tagħna. L-aim tal-lum hija kif qed ngħidu li naqbdu dawn naqra qtatis sbieħ, nippruvaw naqbdu naqra emotion, ħajkonna l-PJ Xerxen ukoll li ħajjit magħhom, mu jilgħab magħhom u noħorġu naqra żgħira dawn il-qtatis hekk naqra karezzi magħhom u hekk. Hawnhekk santwarju tal-qtatis, nagħmlu neutering qtatis ta' barra, ikenna xi recoveries, ndaħlu qtatis li kellhom bżonn ma jkellhomx jew ikunu jinnaf xi triq traffakużi u hekk. Bażikament ngħinu fejn nistgħu ngħinu. Bħalissa għandna mal-200 qattus, allura mimlijin, mhix dejjem nistgħu nieħdu l-kulħadd. Imma fejn nistgħu dejjem nippruvaw ngħinu. Waħed mill-iskopijiet li nipprova niddedika ħajti għalihom huwa li ngħin kemm il-proxmu ma kif ukoll l-annimali, speċjalment f'dak il-qtates kif ukoll il-klieb. Però il-qtates speċjalment għandna nieħdu ħsiebhom naqra aktar għal żewġ raġunijiet. Waħda minnhom jiżgumbradna triq minn annimali li ġew ħafna mart bħal ġrieden u irdien u hekk. Dak huwa l-istin tagħhom li kkaċċaw. U t-tieni ħaġa huma annimali ħelwin. Issa fix-xahar li ġej suppost ħanimmuvjaw għal post ġdid għax hawnhekk ma nistgħux niqpewwaw. Bażikament l-istess xogħol ħajkien hemm aktar xogħol għax il-post inridu nibdewh mill-bidu. Allura nridu nagħmlu aktar fundraising, ħajkenna bżonn aktar finanzi biex dal-post inlestuh fi żmien qasir li hemm bżonn. Aħna qegħdin fuq Facebook, jiġifieri jekk isibuna bħala CSAF Malta suppost isibuna, jistgħu jiġu direttament is-santwarju min ikun irriċċati xi donations. Jew anke kellna bżonn ħafna kennels bħalissa għandna bżonn bħala shelter. Xi kmamar żgħar ġieli kellhem dawn il-kmamar faq il-bjut jew ġal-btieħi tal-injam, affarijiet hekk. Affarijiet hekk u affarijiet bażiċi tal-qtatis ikel dejjem għandna bżonn, jiġifieri għax 200 qattus li temewhom darbtejn kuljum, allura ikel dejjem ikollna bżonn. Affarijiet hekk jiġifieri. L-għonet bonġu għamna kmina ħafna biex ġu nixbdu x-shoot illum. Kienet shoot sabiħa ħafna. Kien hemm naqra żgħira challenges għas sempliċi raġuni li daw qtates ma tistax tippużhom u tagħmilhom id-dawl u nagħmluhom kif nixtiequ aħna bħal meta għandek persuna. Iżda daw niġru warahom min jiġri lemm, min jiġri law fil-li morna fid-del, fil-li morna fid-dawl, so it was quite challenging, speċjalment tad-dawl u hekk. But it was nice għal skop sabiħ. Ħassejtni all right, inħossni komdu ħafna mal-annimali. Ngħidlek ma qtates trabbejt naqra inqas mill-klieb, għax iktar trabbejt mal-klieb, però komdu, neħu pjaċir, annimal, m'għandux ħażen. L-ispirazzjoni li kellna d-shoot hija biex ngħinu fl-aħħar mill-aħħar il-qtates li huma tant fil-bżonn. Hawn ħafna nies li jgħinu l-qtates hawn qtates li huma naqra żgħira morda u daw qed jiddedikaw ħajjithom litteralment biex jgħinu l-qtates. Allura aħna ġejna ngħinu naqra lilhom biex ikollhom naqra promotion ħalli iktar nies jiġu jgħinu jagħmlu għatta karità sabiħ bħal din biex jgħinu l-qtates. Daw in-nies għandhom bżonn ħafna għajnuna. Iktar kemm qed jgħaddi żmien, iktar qed jiżdiedu qtates, hekk jogħġobkom kollha ngħaddil il-messaġġ u simgħuni ejjew għejnuhom.
بوسة وتهوي الكاميرا. نسلملكم أنا الشيك وهتنكلمكم من CSAF شنترو في يحضو خسيب التعتس عندهم بزون حفنا ينونا أتراو خلتها الجمع مسكين جمع عنده بزون حفنا ينونا أيو أنوم والسلام عليكم. عدلهم بقى الجمع عدلهم بقى باي هتديكم بقى يا البوسة.